Brian, nirringrazzjak għal darb'oħra. Illum id-dive tagħna kienet ix-xatt l-aħmar fuq il-Karwela u m'għandna wkoll daqsxejn fuq Xlendi. Jo b'piċċir meta mmur din id-dive għaliex organizzata. Nara bħala dive site. Dive site organizzata. Għax għandek ovvjament il-faċilitajiet kollha m'għandix tipparki għandek dak il-bankijiet fejn. Iva, komdu ħafna hemm il-bankijiet, tista' tpoġġi t-tankijiet, il-bistom, meta toqgħod tibbaxxa, jgħinek sieħbek, inti dejjem sibtu komdu u nżilt bil-mod m'għandekx bota l-baħar, mal inżilt għandek is-sikka dak li jkun. Għandek il-railing ukoll, għandek ovvjament. Żomm għandek żewġ sliera anke biex toħroġ komdu, qed vera organizzat tajjeb. Organizzat huwa tajjeb hemmhekk hawn, biex vera vodiri kellu bżonn kull dive site li għandna. Malta u Għawdex, ikunu organizzati toilet ukoll b'għal nistaqsi. Iva, iva, iva. Fis-sajf ikun hemm toilet portable fuq dan il-post. U kif qed tgħid inti hemm bżonn li d-dive sites kollha kieku xi darba jkunu bħal dan is-sajt. Iva. Nżilna fuq sikka u mal-ewwel ma ddumx biex issib id-drop-off. Le, fil-fatt id-drop-off appena dawk il-20 metru issib id-drop-off. Jinżel 30 meters eżattament taħt id-drop-off, imbagħad jiżgħażaq bil-mod il-mod sax-xin naslu fuq ir-rek. Ir-rek hemmhekk kien hija 40 metru. Il-Karwela. Il-Karwela fuq il-Karwela, għaliex viċin tiegħu wkoll hemm il-Komina Hawnhekk, imma d-dive tagħna kienet. Fuq il-Karwela. Id-daj, il-Karwela nistgħu ngħidu ilha 9 snin. Ekku, 2006. Fawissu 2006. 9 snin taħt l-ilma u rajta għadha intatta anke ġewwa bidu tħannara minnha swim pool ġewwa vodiri. Kważi intatta, għaddew 9 snin u baqgħet l-istruttura prinċipali tagħha koll hemmhekk anke id-deks hemmhekk għadu kollox. Dive sabiħa tidħol faċilment u safe għandek exits kollimkien fil-fatt meta tniżlet kienu apposta tqattgħu toqgħod kbar fis-saqaf f'kull kamra prattikament biex inti dak li jkun divers faċilment sab l-exit se taħareġ mis-saqaf. Jara d-dawl ukoll minn ġewwa tagħna. Dawl kullimkien torċ laqas għandek bżonn għandek il-twieqi għandek il-bibien il-ġiex kollu kien imnaddaf, kien maqluħ u faċilment issa toħroġ jew mitwieqi mill-bibien anke mis-saqaf. Għandek il-taraġġ sabiħ ħafna dak it-taraġġ jiena, taraġġ taraġġ hekk, nistħajlu fit-Titanic, the Grand Staircase, kintu taklu il-railing vera sabiħ. Vera sabiħ. U d-dur faċli vordira ma kienx hemm problemi għal vera qed imxu qed niġri qed imxu warajk jiena, imma vera vordira kienet rilassanti din id-dajr. Morna tlajna fuq il-dak, kien hemm ukoll xi ċippullazz. Iva, rajna mont sabiħ ta' ċippullazz waqt din id-dajf, għajna nara waħda wara l-oħra u anki jena ħadd gost li trawam dal-ammont ta' ċippullazz f'din iż-żona. Fiċi biex taraħ, ta' vu dir, għax vera kamuflaġġ. Eżatt. Imma ħa pjaċir qattuq torini bit-toġġek tiġi. Tsejjir li rax. Kont għandhom xinu jara, ħares jiena ta' minti. Minn ġo mati għamu ta' nxtara, Brian, ta' kolli mati għaru jiena. Għalbu tiri vizjoni ristretta. Erba pulsieri, biġtre pulsieri kol ma' u vodi. Minn jem jitnara id-dettar kollu li għattara jinti. Imma zo mati għanġi għalmenu mbatta. Għax vera hu ta' diffiċi biex tara xie kultant, minn xie kultant, rama. Kif kum moħbija ċippullazza, vera, hu ta'. Tieħu l-kulur tal-ambjent, mbagħad x'inti xelid daw s'intendi tara aħmar tal kuluri differenti sabiħ. Kien hemm grax tal-babbux ukoll. Iva, l-hermit crab. Naraw eħe, u kien hemm bl-anemis fuqok niftakar tajjeb iva, bl-anemis fuqu ġelli naraw hemmhekk. Kif tara dak il-hermit crab la ma jomx u graw few. Jitla ma kollimkien. Omejna l-lejn il-pappa, nata wara tal-Karwela. Ifti tħut li rajt fuq din id-dajv, tista' tgħid fuq ir-rek jiena u Brian. Speċjalment nata wara, kien dak iċ-ċaw, dak il-vopi, kull ħuti li u kien dik iċ-ċerna sewda. Li naħseb dik hija tal-post dik il-ċerna.
Tal-post, kun tal-post fil-fatt, bl-Inglis tissejjaħ wreckfish, għax dejjem top iż-żomm ma xifu mara. Vera toqgħod dejk, wedi xina qagħdet quddiem il-kamera, ħappiċċini film, jekk kellu bżonn għandna postijiet madwar Malta. Dan it-tip ta' 20 li huwa mans joqgħod hemmhekk huma ovvjament li jkun protett. Ma jkunx imgerrex. Ma lajta għabdu da għu din il-tinżel. Faċli ħafna. Għax vera jgħodda kemmek, u ħasra, ħasra, vera ħasra. Xikultant id-dejja, Brian, inkolli f'daw il-tip ta' programmi, u najt li rajna xuħut. Aħjar li rajt rajt ma rajna xejn, għax vera vodiri il-bahar baħ. Għax dak il-ħut ta' forsi tipproteġija. Però f'din iż-żona, hemm, f'din iż-żona. Ma jsirx. Qabel ma tniżlu l-vapuri, ma kien hemm xejn. Fil-fatt, waħda mir-raġunijiet prinċipali li tniżlu r-rex f'dan il-post, kien biex jattiraw ħut f'din iż-żona. Apparti li jservu anke ta' alternattiva meta jkollna r-rieħ majestral fejn ikollna nistgħu mmorru. Għax hemmhekk huwa bil-kenni. Hemmhekk kenni fil-majestral, inti attira ċertu ħut f'din iż-żona. U qed nieħu gost li ma' żmien qed jattira aktar ħut. Din hija żona protetta illi ma jistax isir sajt għal 200 metru f'din iż-żona. Madwar kull bastiment. Madwar kull bastiment. Wedi kull bastiment jarina, ta' minn najdu għadin, nsemmu wkoll għal min tjarana u għas-sajjida wkoll biex kun jafu. Hija liġi dina, wadi li hija legal notice ħarġu għal Transport Malta, dak iż-żmien Malta Maritime Authority. Legal notice li kull bastiment li jarriqna li skop tiegħu huwa li jkun ta' attrazzjoni għal daqsa u xierba ħoltiet ukoll li jiġu. Imma dan l-investiment li sar, kemm il-komunità tad-diving, kemm il-MTA, minn ħareġ il-flus biex għamilhom daw l-attrazzjonijiet, kien niskop li jkun hemm erba' ħotiet magħhom. U ma tagħmilx sens li mbagħad wieħed għax hemm erba' ħotiet imur jistgħu. Allura għandna 200 metru li huwa żona protetta għal dak li huwa bottom fishing, waddiri ma sax jistat għal tal-qiegħ. Intista' trejjex mill-witch imma l-ixka whatever titkun lejn il-witch u mhux tal-qiegħ. Dik hija l-liġi. Wadi 200 metru. U tajjeb najdu, Brian, li ħafna postijiet madwar Malta fejna bastimenti mara ċekkaw għad nitkellem ukoll fuq il-Kamuna, alright, hemm baga, special market boy, li mhux biss qed tindika il-preżenza ta' fejn huma daw il-bastimenti, imma wkoll qed juri fejn il-200 metru kemm trid iżżomm minn dawn il-baga, x'afhem jgħidu ma jgħin fejn naf li għandek bastiment hemmhekk, jew fejn naf li għandek bastiment naħal oħra. U din hija naħseb li idea tajba li hemm din idea wkoll Brian li xi darba forsi se ngħaddiha jew dana insiru dawn l-ispeċi maka. Iva, hemm qed jingħad li ħadd tpoġġa waħda fuq din iż-żona, però waħda li Karwela forsi? Kit tpoġġew tnejn tant aħjar, waħda fuq kull bastiment, illi dawn barra li juru ta' marka kif qed tajt inti fejn hemm il-bastimenti anke li ma jistax isir sajt ta' għalqieħ f'din iż-żona. Fl-istess ħin joffru ċerta safety margin għal min jom biex inżel fuq il-rex. Aħna pereżempju aħna inżelna fuq is-sikka, jena dejjem ninżel dak il-mod, ninżel fuq is-sikka u nom bil-mod il-mod lejn ir-rek. Ikun hemm min jom fil-witch imbagħad jinżel eżattament. Biex meħli xarja. Biex meħli xarja u jinżel mill-ewwel fuq il-vapuri. Mbagħad jew allura. Jew allura. Però din l-huma fil-witch wieħed irid joqgħod attent għax ġilli jgħaddu dajes. Rip il-kosta u meta jkun hemm dawk il-marker boys fl-istess ħin iservu ta' attenzjoni għal dak li jkun li għadha jbiżgħu bżomm ċerta distanza. Il-barra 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 Ma morna il-ħriġna minn fuq il-Karwela, ħabbiċin nara, ħassejti jistija ġoġnir, dak il-ħaxix, l-alga, jitla jek tila minn fuq id-dek tal-bastim, sajjer tuġnir tija, bada kollu ħafna ħaxix ħazin, hemm. Vera, kiber ċertu bieċa minnu, anke mola metru, jiġifieri, jagħmel sabiħ, tibta alga differenti illi ħaxix tal-baħar kif qed tajt inti. Illi kibber fuq din fuq. Disa sniff iħir baħar u nistgħu ngħidu li l-Karwela saret sikka artifiċjali. Iva naqbel miegħek, kif qed naqabel anke attirat numru konsiderevoli ta' ħut,
diversi mifħud dak li nafu ħana bħala ħud biss, però diversi ħlejjaq tal-baħar, anke dak li huma alka u pjanti oħrajn. U wieħed jieħu gost jiddajvja fuq dan il-post, apparti li jara il-vapur, qed jara wkoll tip ta' marine life fuq. Ma m'għandniex naħtark ta' Komina Xlendi hija xi 40 metru l bot minn Karwela x'hekk. Imma morna naħa l-oħra, x'arriva l-oħra. Fejn? Ma tantx nozzu fuqu hemm Xlendi. Xlendi, famu Xlendi mħassra tal-bastiment minn il-metru daqs il-Karwela u l-Komina Xlendi. Ma xurxin, li hija ta' taħt fuq, nozzu biss għaddejna biss dejn il-propeller. Ekku, dik hija l-uniku ħaġa li anke nirrakkomanda lill-divers oħrajn. Ħadd m'għandu jidħol ġa fih, fil-fatt hemm anke signs madwaru, jgħidulek danger no entry, huwa perikolus, però minn barra għalmenu tara il-propellers li huma sbieħ anke għaddejna minn ġo fihom imma l-propeller jiġifieri huma propellers bih tara lilu. Ja, ta' taħt fuq m'hemmx tagħmel issa u għalmenu għaddejna minn ħana jgħidlek ħaġa, jiena llum il-farru tinqasam fit-tnejn, da kif m'għadhom qasamx fit-tnejn. Xikku qasam fit-tnejn. Jiġi jinqas inqas però l-lumer farrut. Kuriżità aċċessibbli. L-lumer farrut inqasam fit-tnejn, kif taf inti inqasam minn fejn kien hemm dik l-esplużjoni. Forsi dan mhux esplużjoni dan ukoll. Kienet ġiet ikkonsidrata fil-passat baqgħet ma saritx għar-raġuni li. Inqasam imbagħad tieħnaq xejn. Jifimni di week parts, ekku. Jistaj komperi kolus. Għalli natura, l-bahar jgħamil xogħlu, jaqsmu fit-tnejn u jdawru. U ekku kuma kwistajna rek, mbagħad, ġi mbagħad taba jaqsmu. Kas jidħol ġewwa, imma insomma. Kienet ġiet ikkonsidrata fil-passat, però qatt ma saret. Li jem tajpa kofu di id-dajfu d-ġobbi dajem, ija il-sikka. Sikka ija ideali. Għajgħamet, 35 meters u ta' merin naf 20 minuta, 25 minuta, u għaktar, emisfer, di kompression se jkollok. Xiftit jow se jkollok. Ija sikka ija post ideali biex taqta' dekompressjoni, xitarraċ. Jena joġobni ħafna, kif ta' finti aħna namlu anke rek soħrajn madwar Malta li bil-fors titmur bil-bota għalihom. Inti wasalt, fajt ċima, unżilt ma' ċima, kif terġa' titla' ma' ċima. Jiġifieri għandek kultant għandek decompression stop anke ta' 20 minuta, nofsija, sekemm tasal fil-witch. Dan il-mod inti qiegħed hemm fil-blu mdendel ma' ċima, ġilli kurrent, iż-żomm ma' ċima, sekemm tgħaddi nofsija. Dana qed tlajna fuq is-sikka bil-mod, inti qatt sadattant. Infittxu narawna xi ħaġa oħra ġilli tiltaqa' ma' xi qarnita. Orajna ġiex għadna baqgħet barra tom u dieħal. Għalmejna decompression ma tagħmel jgħaddu. Tagħmel tħares hekk. Imbaqgħet tara l-ħut u tiffilmja u ma rajiet ili decompression. Tajn ma rajiet ili. Ekku, qiegħda ideali titla' bil-mod u tibqa' tgħidla għandek erja kbira vasta li qiegħda font ta' 5 metri, 6 metri hija perfetta għalina. Verissimo. Intqajna wkoll ma' ċimiterju ta' Slienen is-soltu, hemmhekk Slienen dejjem, intkom dejjem tagħmlu Slienen. Nagħmlu Slienen anke niġbruhom. Dak kollha ta' din ix-xitwa aħna sfortunatament dis-sena għadna ma ġbarnihomx, però niftakar f'Mejju ta' sena ilu konna bisforz minn numru kbir ta' dive centers, kważi dive centers kollha t'Għawdex, iltqajna ġurnata minnhom anke b'lajnuna tal-Ministeru għal-Għawdex. Konna ġbarna dawn is-silem kollha. Aħna taħt l-ilma kien hemm ħaddiema tal-gvern illi kienu jenuna mill-art bil-ħbula u konna ġbarna s-silem kollha. Ġbarna diversi trakkijiet ta' s-silem li nġemgħu ma' żmien. Ħassra, dejjem ngħid, mista nagħmlu xi ħaġa iktar permanenti biex sellu bħal maqtuħ forsi tal-taraġġ fil-blat fejn nistgħu. Għaliex dik id-darba jibqa' hemmhekk. Imma insomma, sellu wkoll jeni jgħid jiena. Ħafna nies mingħajr sellu ma jitilux. Ikollok daqs istakkatura, ikisrek. Perikolux il-baħar. Ma tkunx ħafif, kont ħafif fiż-żmien ma tanċarni ħafif wundi. Mhux hemm daqla l-fins u nitla' mħaqbux ikissirni lilek, għalhekk li bżaġ ukoll dan. Imma dak is-slienen tagħmel ħajja faċli għal min illum qed jikber fiż-żmien u jrid ikompli jgħodu. Mhux bħalek għadek ħafif bajja. Niringrazzjank, ħa pjaċir, u nintaqgħu wkoll xi dives darba oħra. Grazie.